44 ġurnata. Daqshekk ilha b'qalbha mterqta din il-familja. Ma jafux sar minn binthom Arsema li ġiet maħtufa minn omma bijoloġika jekk kif kienet fostert minn familja oħra li ilhom jieħdu ħsiebha sa minn mindu kellha biss 6 xhur. Illum il-ġurnata Arsema għandha 7 snin u kien normali li l-om bijoloġika tagħha toħodar ftit sigħat darba kull tant żmien. Iżda jum minnhom Arsema ma tieħdiġ lura għand il-familja li kienet trabbija u kien hawn fejn sar rapport lid-Direttorat għal Kura Alternattiva. Immedjatament is-social workers żaru d-dar tal-om bijoloġika iżda sabu l-bieb imsakkar u għalhekk dawn għamlu rapport lill-Pulizija. Dakinhar stess, il-Pulizija infurmat lid-Direttorat li l-om bijoloġika kienet intraċċat f'pajjiż Ewropew. Id-Direttorat tat-Tfal tkellem ma' uffiċjal tal-Immigrazzjoni fejn riżulta li t-tifla kienet ittieħdet minn pajjiżna illegalment. Kien għalhekk li tnejn filgħaxija saret velja organizzata mill-Assoċjazzjoni Malta Kien fejn talbu li tinstab it-tifla filwaqt li indirizzaw ir-realtà inkwetanti li għandna f'pajjiżna, dik ta' ħtif ta' tfal li aktar ma jmur aktar qed tiżdied. Il-koppja li għal snin sħaħ ħadu ħsieb li l-Arsema daqs li kieku kienet binthom qalu li huma kull ma jixtiequ twieġibiet dwar sar mit-tifla filwaqt li jorqdu b'rashom mistrieħa li hi sigura. Qabel il-velja saret qudiesa fil-Knisja ta' San Lawrenz fil-Birgu fejn wara tpoġġew xemat minn qraba u ħbieb bit-tama li jiżdied l-għarfien dwar din ir-realtà u fl-aħħar mill-aħħar it-tifla tinstab qawwija u sħiħa.